tal-klim elf darba u ħsibt fuq li ħsibt fuq dan. Ma nafx minn fejn ħanibda, nafis li għadni għaċan sabiex insir naf inti vera xi tħoss għalija. F'kull ħin u f'kull moment u rejt qalb tantu lija. Tal-bonza li kieħabbat jibqa' dej bla wafil. Naffaċċja dawn l-isfidi, nitlob li nelbuhom flimkien. Tal-bonza li kieħabbat għax illilek tant nixtieq. Inpanniks li jinniħu furta silwat mimli jolli. Min jaf xinu l-misteru mistur wara dawk lajnen. Forsi jiena nirċivi tanniqa minn dawk li dej. Ma nibqax nejx f'dar romans. Ħaniffaċċja il-bezza biex nasal namel avvanz. Tal-bonza li kien ħabbat jibqa' dej bla wafil. Naffaċċja dawn l-isfidi, nitlob li nelbuhom flimkien. Tal-bonza li kien ħabbat għax illilek tant nixtieq. Inħanniks li jinniħu furta silwat mimli jolli. U l-ħolza realtà niżdar ġenwinità imħabtin tħossejt miegħek dal-vjaġġ jimdej. Tal-bonza li kien ħabbat jibqa' dej bla wafil. Naffaċċja dawn l-isfidi, nitlob li nelbuhom flimkien.